Jiena dejjem nemmen li mill-ħażin dejjem toħroġ it-tajjeb. Titfittxu dik l-importanti. Dejjem hemm mod, dejjem hemm mod. Sa minn tkunitu ir-ritmu l-mużika kienu ħaġa waħda ma' ħajtu. Imwieled familja ta' mużiċisti Ben Galja trabba qalb l-istrumenti u d-daq ta' drums. Iżda bħal sajjeta fil-bnazzi ta' 39 sena l-aqwa ta' ħajtu, Ben sofra l-ewwel puplesija. Irnexxielu jfiq minna iżda 8 snin wara laqatitu puplesija oħra li bidlitlu ħajtu f'tebqatajn. Bażikament ma tkunx taf li ħajtik stroke. Da oġġett ta' sekondi, ġifieri, tħoss numbness u ma tistax ma tkontrollaħ. Dik li ma stajtx indoq ma bdietx tobdini saqajja u idejja vera ettikatni. Imma ġifieri issa l-ħolma li għandi, l-ikbar ħolma li għandi huwa li nerġa' bħalissa ġifieri qed nibda nistudja, sibt soluzzjoni kif nagħmel alteration fuq id-drums biex nara insib is-soluzzjoni kif jobdini u xewqa tiegħi ovvjament li nerġa' ntandoq. Taħseb li jirnexxielek? Bi-grazzja tal-Alla kollox naħseb jirnexxieli. Flokalla l-marda tirbaħlu, Ben għażel li jibda kapitlu ġdid. Flok tajt qalbi bdejt infittex affarijiet dawk li dejjem xaqt nagħmel f'ħajti kollha. Ħafna waħda minnhom kien fis-safar u ovvjament li naqbad l-arti marzjali. L-arti marzjali qbadtu meta kont għadni bil-bastun. Imma ma qtajtx qalbi. Bdejt nirkupra, naqra u ovvjament illum il-ġurnata wara da snin kollu spiċċajt qed nagħllem l-arti marzjali. Illum il-battalja tiegħu għadha għaddejja. Iżda flimkien ma' professjonisti u tobba fl-isprar Caring Rec qed jaħdem biex titwaqqaf fondazzjoni dwar il-puplesiji. Dan blan li għajn l-oħrajn li għadu minn esperjenza simili. Ingħaqad ma' tim tajjeb ta' professuri u tobba ta' Caring Rec u qed naħdmu biex niffurmaw fondazzjoni fuq nies li tom stroke. Minn din l-esperjenza, Ben, flimkien ma' tim ta' produzzjoni, nieda dokumentarju li jirrakonta mhux biss il-ġlieda tiegħu maż-żewġ puplesiji, iżda wkoll l-ispalla li sab minn dawk l-aktar qrib tiegħu.